Il-Gvern qiegħed jaħdem biex is-settur tat-turiżmu jibqa' b'saħħtu matul is-sena kollha u mhux fis-sajf biss. Dan ħalli jiżdied il-profitt u l-ġid tal-pajjiżna. Il-Gvern se jkun qed jindirizza ċertu kwistjonijiet bħal prodott turistiku li jkun iktar iffukat fuq il-kultura, sport u avvenimenti oħra. Fl-istess waqt tax-xitwa li ġejja diġà ġew ikkonfermati li se operaw minn u lejn Malta il-British Airways u l-kumpanija Flyniky, filwaqt li waslu fi stat finali li jikkonfermaw l-operat tagħhom ukoll il-linja tal-ajru Nant Transavia. Għal dan il-Ministru għat-Turiżmu Carmen Uvella f'konferenza tal-aħbarijiet fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta bit-tema Malta aktar b'saħħitha, Malta aktar ġusta. Irridu naħsbu biex noħorġu bi prodott tax-xitwa ma jistax ikun illi naqbdu il-prodott tas-sajf u nġebduh għax-xhur tax-xitwa, anke rridu nfittxu forsi swieq tax-xitwa. Id-dħul mit-turiżmu għal din is-sena jammonta l-1 158 miljun euro, żieda ta' 9.5% fuq is-sena l-oħra. Il-Gvern jemmen li għal tkabbir ekonomiku hemm bżonn ta' inċentivi u mhux miżuri ta' awsterità. Għalhekk qed jaħdem biex jinħoloq u jissaħħaħ prodott tax-xitwa li jattira iżjed barranin lejn Malta. Permezz ta' settur turistiku iktar b'saħħtu jiżdied il-ġid, ġid li mbagħad jitqassam b'mod ġust kif qed jipproponi l-Gvern permezz tal-baġit. Il-ħidma tal-Gvern fit-turiżmu diġà qed tagħti l-frott hekk kif fix-xahar ta' Ottubru komplet it-tendenza pożittiva meta mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta daħlu iktar minn 400,000 passiġġier. Fil-waqt li madwar id-dinja iż-żieda fit-turiżmu kienet ta' 5.4%, Malta din is-sena rat żieda ta' 8.7%, it-tieni l-aħjar wara t-Turkija. Fil-fatt din is-sena huwa mistenni li jintlaħaq in-numru rekord ta' 1,500,000 passiġġier li jżuru Malta. Tħabatna biex inġibu airlines ġodda li jaħdmu fix-xitwa, plus anki airlines li kienu forsi jaħdmu programm fis-sajf biss u li ddeċidew magħna li jestendu jippruvaw anki lil Malta fix-xitwa. Barra minn hekk fil-budget il-Gvern żied il-fondi għall-Awtorità Maltija Turiżmu b'1.5 miljun euro u l-istipendji tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS żdiedu minn 770,000 euro għal miljun euro. Ġew ukoll allokati 100,000 euro għall-Aviation Malta, 150,000 euro għaċ-ċentru ta' riċerka fl-avjazzjoni u 15 miljun euro lill-Air Malta. Dan kollu mingħajr ma ddaħlu ebda taxxi fuq is-settur. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija Turiżmu Josef Formosa Gawċi.